rock. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Għal-familja sammut il-miliet u żmien speċjali. Id-dur fejn id-dur fir-residenza ta' Mirjam u Emidjo issib tiżjien tal-miliet. Staqsejn jew xi jfisser għalihom dan iż-żmien. Il-miliet xogħol, ma xogħol li mbagħad iserra ferħ. Aħna l-miliet nibdew nippreparaw mill-ewwel ġimgħa ta' Ottubru. Bi preċellisti li għandna minn is-sur Sammut iż-żgħir. Il-kbir. Spjegawna li t-tiżjien jibda jintrama f'Ottubru u ma jitneħħiex qabel Jannar. Fil-każ tal-kamra ta' Daniel iben il-koppja, it-tiżjien mill-kamra tiegħu jitneħħa biss fir-randan bil-patt u l-kundizzjoni li minflok jinħarġu l-affarijiet tal-ġimgħa l-kbira. Il-kamra tiegħu fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru tkun diġà armata u fuq agreement li nagħmlu miegħu ġifieri sakemm indumu armati hi. Fir-randan. Il-kamra tiegħu tiżarma fir-randan bil-patt il noħorġu l-affarijiet tal-ġimgħa l-kbira mbagħad otherwise ġifieri kun irid jiġifieri insisti li mżejna u xi items jaqgħu hemmhekk ukoll ġifieri. U minkejja li d-dar imdawra bit-tiżjien, Emidjo għadu jaħseb biex jakkwista aktar tiżjien. Sena wara sena ngħidlu ma nixtru xejn iktar. Ma sadalodu stess ġarajt xi ħaġa bdejt nibbarginja biex tkun lesta aktar x'as-sena d-dieħla għax hija xi ħaġa magħmula bl-idej. Illum il-ġurnata anke n-nies draw lil Daniel u regali tal-miliet tiegħu jkunu iktar tiżjien biex ikun jista' jkompli jsebbaħ il-kamra tiegħu.